F'tentattiv li jipprova jagħti li jagħmel meta mar Brussell u ħareġ li se jsir dibattitu kontra Malta instigat minn tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li mar Brussell fejn kellu laqat ma' kummissarji Ewropej. Mort Brussell biex niltaqa' ma' kummissarji Ewropej. Iddiskutejt proġetti ambjentali għal pajjiżna. Iżda l-fatti juru li l-ewwel laqgħa li kellu Borg li anki saħansitra mbotta fuq il-midja soċjali tiegħu kienet laqgħa mal-Kummissarju Ewropew għall-Ambjent Jessica Roswell. Roswell hija l-istess Kummissarju Ewropew li l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Peter Agius saħansitra kiteb li ltaqa' magħha u qalilha kontra l-proġett ambjentali massiġġ li l-Gvern Malti jrid jagħmel fil-Matab, il-Waste to Energy. Dan huwa l-proġett EcoHive li bih il-pajjiż jibda juża l-iskart bħala riżorsa biex jiġġenera l-enerġija u fuq jista' jgawdi il-fondi Ewropej. Fuq rapport tal-Malta Today li fih ġie kwotat Peter Agius fil-laqgħa mal-Kummissarju Ewropew, l-istess Agius jgħid li kellu jmur fi Brussell biex jieħu azzjoni legali. Nhar il-Ħadd fuq il-Gazzetta llum Peter Agius ikkonferma li hu ma jridx li Malta tingħata għajnuna fuq il-proġett EcoHive li huwa favur l-ekonomija ċirkolari. Agius saħaq li forsi s-CEO tal-Wayserv jaħseb li l-Unjoni Ewropea troxxi l-flus fuq kemm għadek wiċċek ħelu. Għal Agius il-proġett tal-Wayserv huwa putting lipstick on a pig u skontu għandu reperkussjonijiet serji fuq is-saħħa. Huwa ħareġ kontra l-mudell ta' inċineratur billi qal li proġett simili fid-Danimarka kien fjask. Iżda fil-fatt dan l-istess proġett li ħareġ kontra Agius rebaħ il-European Steel Prize u l-World Building of the Year Award. Issa ħareġ li Alex Borg mar jiltaqa' mal-istess Kummissarju Ewropew. Intant Borg saħansitra ddefenda lil David Casa li kien fost l-ewlenin li instiga dibattitu f'pajjiżna kontra Malta. Rigward dak li qed tgħid inti jiena l-bieraħ kont ma' David fl-ebda mument ma qal id-dibattitu li qal anzi fuq ir-rule of law. Al kontrarju tal-kap tal-Oppożizzjoni il-Gvern tkellem mal-Kummissarju Ewropew għall-Ambjent Jessica Roswell fejn permezz tal-Ministru responsabbli mill-kaċċa Clint Camilleri iddefenda l-pożizzjoni ta' Malta dwar id-deroga għan-nassaba Maltin ta' insib għal skop ta' riċerka fuq l-asafar tal-għana.